Koordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista, Jeanpierre Debono, kellu kliem qiebes fil-konfront tal-fazzjoni li tbedet mill-kap Delia. Intervista waqt il-programm In-Depth fuq The Malta Independent, Debono kien skjett u qal lil dawn id-deputati put up or shut up, is-sapportu jew inkella isktu. Ħankun ċerdaqs il-kristall. Jekk kemm min huwa fil-grupp parlamentari, sewwa, jiena l-messaġġ tiegħi huwa ċar. Put up or shut up. Da mhux lok kif inwaqslu l-politika, da mhux lok m'intix postok fil-politika, m'intix postok fil-Partit Nazzjonalista. Debono fakkarhom ukoll li huma ma jistgħux ineħħu lil Delia minn kap tal-Partit. Il-membri parlamentari ma jistgħux ineħħu lil kap tal-Partit minn kap tal-Partit. Jistgħu l-iktar jekk ikollhom maġġoranza imorru għand il-President u jitolbu biex jinbidel. Hawnhekk huwa saħansitra wara l-bieb ta' barra lid-deputati li ma jaqblux mal-kap tagħhom. Biex ineħħi Delia minn kap tal-Oppożizzjoni, irid ikollu 16 firma mill-membri tal-Oppożizzjoni. Ma jkollux dak. Jieqaf, jiġbed il-ħabel jew jagħmel xogħlu. Kma jogħġbux, jekk ma jogħġbux, il-Partit Nazzjonalista mhux il-post fejn jgħid, il-bieb ta' barra jaf fejn jgħid. Il-frażi reġa' repetija meta qal li min ma jaqbilx ma' Delia mhuwiex postu fil-Partit Nazzjonalista. M'hemmx lok għal min joqgħod jagħmel bastun fir-rota. Min qed jagħmel bastun fir-rota jitfal ġebla u jaħbi jdejh mhux postu fil-Partit Nazzjonalista. Dwar rapporti fil-medja mdawra mal-kap Delia, Debono qal illi l-medja qed jisquha dawk li jridu ikkissru lill-Partit. Imma jekk intom qegħdin tisimgħu fuq il-Partit Nazzjonalista mingħand nies li l-intenzjoni tagħhom hija li jkissru l-Partit Nazzjonalista. Debono konferma wkoll li fih dan il-Partit Nazzjonalista Delia jinsab taħt assedju. Il-ħin kollu taħt assedju, il-ħin kollu taħt assedju. Stoqsi dwar għalfejn mhux jiltaqa' l-grupp parlamentari huwa qal li bħalissa ma kienx hemm bżonn li jiltaqa' u konferma wkoll li waqt l-aħħar laqa' ma attendix kulħadd. Kien hemm min attenda, kien hemm ma attendix. Semma wkoll kif din l-attitudni fil-Partit Nazzjonalista għadha ma nbidlitx minn żmien il-kampanja tal-kap il-ġdid. Anke wara l-elezzjoni li kellna tal-leadership li ma kienx elezzjoni eżemplari xejn biex ngħiduha kif inhi, kulħadd jisparla fuq il-Facebook u min qatta lil xulxin u kien jieħu gost sewwa kemm joħroġ demm l-iktar, sewwa jisnet naraw il-blood sports fl-aqwa tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.